Zizi, kif inti? Ara baba, lesta biex issajjar? Kif int Nunu? X'qed iddoqsa bih? Fejnu tetu? Ara fejnu? Moħħok hemm b'dak il-ballun? U dan min għadda jiġri? Ġiġi kien? Kika hawn qed tbitter xi ħaġa ġdida u Meme hawn ukoll. Lesta għall-eżerċizzju. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna! Mela, għandi bżonn laġin, ġobon għal-miegħu, salsa ħamra, mhux hekk? U l-ħaxix u jien ninsa kollox qaraħi, għandi bżonn karta u lapes, li mawx fejnom. Ara minn hawn, hello tfal! Isma, għandkom xi lapis ċisilfuni jekk joġobkom għax għandi lista ta' affarijiet u żgur mhux ħaniftakar kollox, żgur. U l-lapsijiet kollha li kelli sparixxew. Lapis wieħed, ħafna lapsijiet. Lapis. Kemm jitra interessanti din, litra l. Ejridu flimkien tfal. L. U taf kemm sempliċi biex tikdbuha tfal. Ara, biex tikteb litra L, trid tibda minn fuq u tagħmel linja dritta twila l-isfel. Ta' kollox. Emmi, dik litra L. Nerġgħu nagħmluha mela. Nibda minn hawn, inżel linja dritta twila l-isfel. Ekk. Rajt kemm sempliċi. ABC, dan hu tal-Malti l-alfabet. DF, inkantaw kollu mill-A sa Z. Ġ, K, I, H, I, E. Nitalmu l-alfabet, nieħdu gost inkantaw sewwa. Nitalmu l-alfabet u nieħdu gost inkantaw sewwa. Jekk Baba għandha logħba għal kulħadd. Iridu jsibu it-teżor moħbi. Ir-regoli huma sempliċi. Baba se taħbi xi oġġetti li jibdew b'littra L. U Zizi u Ġiġi jridu jsibu. Zizi u Ġiġi jidhru eċitati ħafna għal din l-isfida. Zizi u Ġiġi jattu għajnejhom u baba taħbi l-ewwel teżor. Issa lesti biex jibdew ifittxu. Baba tagħtihom ħiel. Din xi ħaġa li tagħtina d-dawl meta jidlam. Ġiġi jmur jiġri lejn il-friġġ u jiftaħha biex jara d-dawl ta' ġewwa. Imma le Ġiġi, mhux hemm. Zizi sabet xi ħaġa, sabet lampa. Kienet moħbija bejn l-imħadet tas-sofan. Proset Zizi, L għall-lampa. Issa, imiss it-tieni teżor. Baba qed tgħidilhom xi ħaġa żgħira tqarmeċ u tajba għas-saħħa. Ikun hemm minnha fil-borża ta' San Martin. Ġiġi jiftakar mill-ewwel. Xi ħaġa tal-ikel
qed ifittex fil-post il-ħażin. Immissa jarhom hemm fuq nett il-lews. Gigi jaqbeż biex jipprova jilħaqhom. Proset Gigi! L għall-lews. Lapis. Lampa. Lews. Lipsa. Larinġa. Luzzu. Lipsa. Lummija. Lampa. Lapis. Lipsa. Lummija. Lampa. Lapis. Għandi logħba żgħira likom tfal. Tridu tilagħbuha miegħi? Minix nisma'kom ta'. Iva, mela tlaqna. Għandi din l-istampa tal-kċina tad-dar ta' Zizi u fija ħbejt 3 oġġetti li jibdew bl-ittra L. Fimtu għatfall? Mela tlaqna. Tajt x'inhuma. Ara, dik lampa qed taraw għatfall. Qiegħda fuq il-mejda. Proset tfal, sibna l-ewwel oġġett. Issa jmiss it-tieni. Ħanara. Emmu il-lapis. Issa jmiss it-tielet oġġett. Ara, ħantikom ħiel ħafif. Dan l-oġġett huwa tont u hija frotta nutrittiva ħafna. Tafu x'inhi? Il-laħwa, proset tfal. Dik hija il-larinġa. Qabbattun il-ġuħ issa. Ara, ħammur nieħu larinġa. Narakom tfal. Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġaw narawk, nispera tkun ferħan. Għax samaħna nerġaw narawk, nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba, mallum saħħa ċaw ċaw. Darb'oħra nilqawk għandna imma llum ser ngħidu ċaw.